7 xhur taħriġ fl-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati intemmu b'ċerimonja li fija 50 rekluta ħadu l-ġurament tal-ħatra bħala kontestabbli. Fl-Akkademja huma ġew malma suġġetti bħall-etika, liġijiet, regoli u proċeduri dwar realtajiet bħal violenza domestika u offiżi ta' natura sessuali. Ingħataw ukoll taħriġ fiżiku u sessjonijiet ta' prattika. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa awgura l-kontestabbli ġodda li jaħdmu id fit mal-komunità biex jipproteġuha u biex iġibu l-aħjar riżultati għaliha. Irrimarka li terz ta' dan l-ingaġġ huma nisa. Qal li dan il-persentaġġ huwa akbar mill-persentaġġ ta' pulizija nisa li hemm iservu fil-korp u interpreta dan bħala konferma li l-korp qed jattira aktar nisa. Is-Sur Gafażi jgħid li anke l-ewwel 3 postijiet fl-ordni tal-mertu ta' dan ir-reklutaġġ imtlew kollha minn nisa. Il-premju għar-rekluta li l-aktar iddistingwit ruħha fil-kors ingħata lill-kontestabbli Naomi Cini. Kelli familjari wkoll li allura iktar kelli determinazzjoni nidħol, xogħol li ovvjament kif għadt għandu ħafna sfidi, però joħroġ ħafna sodisfazzjon minnu, tkun qed taħdem mal-komunità, man-nies, jiġifieri kull min għandu bżonn, u naħseb li se tagħmel ħafna differenza fil-ħajja tan-nies. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri enfasizza l-bżonn li l-Korp tal-Pulizija jibqa' jinbidel biex jirrifletti bidliet fis-soċjetà u xejri ġodda fil-kriminalità. Qal li l-korp qed ikollu suċċessi fil-ġlieda kontra l-kriminalità moderna u semma kif il-pajjiż naqqas ir-rata tal-kriminalità minn 45 każ għal kull 1000 persuna 20 sen ilu għal 30 każ għal kull 1000 persuna llum. Dr. Camilleri semma wkoll kif il-World Justice Project Rule of Law Index ikklassifika lil Malta mal-ewwel 10 pajjiżi minn 142 fejn tirrigwarda l-ordni u s-sigurtà taċ-ċittadini.